Fil-lejl qaddis tal-miliet infakru messaġġ sabiħ li waslu l-anġli lir-rajja ta' Betlem. Glorja l-Alla flori ta' smewwiet u paċi fl-art. Paċi fl-art lil-bnedmin li Alla jħobb tassew. Paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Din is-sena aħna inħarsu lejn l-art imqazza nitolbu talba ħerqana għal paċi u nibku eluf u eluf ta' vittmi tal-ħruxija tal-bniedem. Donnu Erodi għadu magħna. Fil-qalb tal-kull bniedem aħna nixtiequ nuru s-solidarjetà tagħna lill-Iżrael u lill-Palestina u nitolbu biex il-mulej bil-grazzja ta' dan il-jum qaddis tal-miliet tas-sena 2023 irrattab l-ebusija tal-qlub tal-bnedmin. Qegħdin fit-tarf ta' din is-sena u fl-adba ta' sena ġdida l-2024 li għal Malta tagħna hija sena importanti ħafna ta' żewġ anniversarji importanti wkoll. Malta fl-2024 tagħlaq 60 sena bħala stat indipendenti u 50 sena bħala Repubblika. Jiena nixtieq noffri llum it-talba tiegħi u l-awgurju tiegħi għall-miliet qaddis billi nislet ħsibijiet ispirati minn dak li kiteb il-poeta nazzjonali Dunkarm meta bħala innu nazzjonali għażel talba sabiħa lill-Alla. Fit-tieni strofa tal-innu nazzjonali Dunkarm jitlob lill-Alla biex ibirek lil Malta b'ħames doni importanti. Għati kbir Alla. Dak li nitolbu għalih huwa don ta' Alla. U l-ewwel messaġġ li nixtieq nagħmel lil ħuti l-Maltin u l-Għawċin illum dan il-jum qaddis huwa li dak li qegħdin nitolbu se nirċivuh bħala don mingħand Alla. Imma għaliex huwa don huwa wkoll responsabilità. Dunkarm fit-tieni strofa tal-innu Malti talab għal 5 rigali kbar, għal 5 teżori li jfasslu u jsejsu il-ħajja tagħna flimkien bħala soċjetà, bħala nazzjon. Talab għad-dehn, għall-ħniena, għas-saħħa, għall-għaqda u għas-sliem. Id-dehn li Dunkarm talab għall-ħakkiema għal min jigverna, għal min għandu s-seta jagħmel il-liġijiet huwa don li huwa wkoll don minn Alla. Għax id-dehn huwa erf, għaqal, integrità. Ix-xewqa li wieħed jaħdem b'ġenerożità għal ġid komuni. It-talba tagħna f'din is-sena li ġejja tkun li min jaħkem lis-soċjetà tagħna bl-awtorità leġittima tiegħu juri dehn għaqal u erf fid-deċiżjonijiet li jieħu, fl-istil tal-governanza tiegħu. Il-ħniena Dunkarm talabha għas-sit, imma s-sit huwa dak li għandu responsabilità fuq xi ħadd. B'xi mod aħna lkoll responsabbli ta' xulxin. U l-ħniena hija mhux biss li wieħed jaħfer, imma wkoll li wieħed juri kompassjoni, modrija. Il-ħniena mhux biss bejnietna l-Maltin u l-Għawċin, imma l-ħniena wkoll ma' dawk li qed jgħixu fostna. 20% mill-popolazzjoni tal-Gżejjer tagħna hija magħmula minn nies li ġew fostna biex jaħdmu u jagħmlu ħajja ġdida. Irridu nudu ħniena, solidarjetà ma' ħutna huma minn huma. Imma l-ħniena li nixtieq nitlob għaliha llum f'dan il-jum qaddis hija ħniena wkoll mal-ħolqien ta' Alla. Li aħna nieħdu ħsieb il-ħolqien, li aħna nieħdu ħsieb il-ġenerazzjonijiet futuri li għadhom ma twildux. U waqt li nieħdu ħsieb l-ambjent, il-ħolqien, dak kollu li rċivejna l-patrimonju sabiħ tagħna, nuru ħniena tas-sew
ma' nfusna, ma' ulidna u ma' ulidna. Don ieħor kbir li Dunkarm jitlob għalih fl-Innu Malti huwa s-saħħa. Is-saħħa lil ħaddiem lil kull min qiegħed fil-qasam tax-xogħol, tas-servizzi, tal-intrapriża. Is-saħħa mhux biss fiżika, imma wkoll saħħa mentali, saħħa psikoloġika, saħħa spiritwali. Hija saħħa li bl-Ingliżi sejħula wkoll well-being, li inti tħossok tajjeb. Dik hija s-saħħa vera li nixtiequ nawguraw lil xulxin f'dan il-milied. Hija wkoll saħħa li tagħti lill-pajjiż il-futur. Meta nifhem jien li nitlob il-Alla biex jagħtina id-don tas-saħħa, nifhem ukoll li jbierek lis-soċjetà tagħna bid-don tal-ulied. Għaliex Malta ma jkollix futur jekk aħna ma nibqgħux nożżu kif aħna nagħmlu tajjeb id-don tal-ulied. Imma rridu nammettu l-aħwa li l-ammont tat-trabi li qed jittwildu naqas ħafna. Ma jiddependi żgur mill-lotja ta' Alla, imma mis-sens kbir ta' ġenerożità, ta' tama, ta' mħabba li l-koppji tagħna nistidinhom biex jgħixu b'ġenerożità u b'impenn kbir. L-ulied huma barka huma wkoll is-saħħa tal-pajjiż, il-futur tiegħu. Aħna wara kollox qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' tarbija. Nawgura li f'dan l-anniversarju importanti għal Malta tagħna, 60 anniversarju ta' Stat Sovran, 50 anniversarju mir-Repubblika, aħna ikonna wkoll barka ta' ulied ġodda, ta' ġenerazzjoni ġodda ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Dunkarm ukoll itemm l-Innu Malti billi jitlob lill-Alla, il-kbir Alla, iseddaq fostna l-għaqda u sliem. L-armonija soċjali tiġi mill-għaġġ għall-ġustizzja, mill-għaġġ għall-onestà. L-għaqda tiġi msejsa meta aħna nirrispettaw il-xulxin mhux biss bil-kliem u bil-ħsieb imma anke bl-għemil tagħna. Is-sliem bejnietna huwa wkoll garanzija ta' kwalità sabiħa tal-ħajja. L-għaqda u s-sliem huma sentimenti importanti li aħna niċċelebraw u nixtiequ lil xulxin f'dawn il-jiem tal-milied. Jiena nawgura li dawn il-5 barkiet li Dunkarm jitlob fuq pajjiżna fl-Innu Malti ikunu barkiet li aħna naħdmu għalihom. Imma fl-istess ħin nilqawhom ukoll bħala don kbir ta' Alla. Għax meta nagħmlu hekk nifhmu li forsi bil-qawwa tagħna ma nistgħux naslu, imma flimkien u bl-għajnuna ta' Alla nistgħu naslu. Din is-sena il-Knisja qiegħda tfakkar ukoll anniversarju importanti minn meta 800 sena ilu San Franġisk fir-raħal ċkejken ta' Greċjo ħoloq l-ewwel presepju. U niftakar ukoll li l-qaddis tagħna San George Preka kien jinsisti ma' soċji tiegħu li jippruvaw li f'kull dar fejn hemm it-tfal ikun hemm ukoll il-grotta ta' Betlem, il-presepju. Kemm tkun ħaġa sabiħa li din l-użanza qaddisa fil-ambjenti kollha tagħna, anke dawk pubbliċi, imma wkoll fid-djar tagħna. Nibqgħu insibu il-presepju, din l-użanza tibqa' ħajja. Għaliex meta nħarsu lejn il-grotta ta' Betlem, aħna nifhmu li qegħdin niċċelebraw l-imħabba ta' Alla f'tarbija ċkejkna, f'maxtura. Il-kobor tal-ħnina ta' Alla l-imħabba tiegħu iħarsu lejna mill-għajnejn niżebbġu ta' dik it-tarbija. U madun George Preka, quddiem it-tarbija ta' Betlem lill-Alla ngħidulu: Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Jiena nawgura li s-soċjetà Maltija qatt ma tinsa din it-talba, li niżviluppaw kemm niżviluppaw is-soċjetà tagħna, nimxu kemm nimxu l-qudiem, aħna nibqgħu nifhmu li għandna bżonn lill-Alla. Il-messaġġ tal-milied għalhekk huwa messaġġ sabiħ, messaġġ ta' tama.
U fuq Malta tagħna hiju tibda tiċċelebra ferħ kbir anniversarji importanti bħal huma l-indipendenza u r-Repubblika, nitolbu fuqha dak li għallimna nitolbu il-poeta nazzjonali, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u sliem. Nawgura lil kulħadd, mod speċjali lil morda tagħna, lil dawk li qegħdin fil-faċilitajiet residenzjali ta' terapija, ta' riabilitazzjoni, fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u f'ambjenti oħra, lill-anzjani tagħna u l-morda tagħna, lill-familji kollha tagħna. Nawguralkom miliet ħieni u sena ġdida mimlija risq u barka. Il-paċi magħkom.